daqs kemm jinħaj jgħid il-mulej il-mewt tal-bniedem jiena marniex. Iżda joġobni li jerġa' lura mit-triq ħażina u jibda jgħix. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħut l-ewwel nixtieqilkom l-għodwa tajba, illum il-ġimgħa u xekk it-tieni ġimgħa fir-Randan imqaddes. Il-ġimgħa tar-Randan huma dejjem jiem speċjali ħafna. Il-mulej żgur li għandu grazzi speċjali xatina u għalina li nieħdu sehem fil-quddiesa u li nisimgħu l-kelma tal-Alla kuljum fil-quddiesa huwa mod kif lill-Alla ngħidulu: mulej, jiena rrid nirċievi l-grazzji tiegħek. Għax ovvjament min irid jagħtik rigal, inti tkun lest li tilqgħu. Ma tkunx lest li tilqgħu, ma tirċevihx ir-rigal u x'hekk ma tilqgħux hekk ukoll aħna li nieħdu sehem fil-quddiesa u nisimgħu l-kelma tal-Alla jfisser: mulej, jiena rrid nilqa' dan ir-rigal speċjali li għandek għalija. U r-rigal speċjali huwa li l-mulej jagħmilna dejjem aktar nixbħu lil Ġesu ibnu. Dak hu l-ikbar rigal li jista' jagħtina Alla l-Missier tagħna. Jew għalhekk nitħejjew għal dil-quddiesa din il-grazzja tant kbira li l-mulej qed joffrilna billi fi skitt ta' qalbna nitolbuh jaħfrilna ħtijietna. Inti minħabba fina sirtu bidjenti sal-mewt, mulej ħniena. Int li qalbek ħelwa u umli, Kristu ħniena. Int li għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem, mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għall-erbieħ ta' ħutna Toni u Marija Tabone. Nitolbu. Għamil mulej li juliedek jitħejjew kif jixraq għal festi tal-għid biex aħna li bqalb imħeġġa il-qajna li nrażnu l-ġisem f'dawn il-jiem tar-Randan niksbu minn dan it-taħriġ frod kbir fir-ruħ għal kulħadd bibnek Ġesu Kristu Sidna li walla u miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Ara mill-ktieb tal-profeta Eżekiel. Dan jgħid Sidi il-mulej: jekk il-bniedem ħażin jerġa' lura minn ħtiejitu kollha li jkun għamel u jħares il-liġijiet kollha tiegħu u jagħmel il-ħaq u l-ġustizzja u jgħix u ma jmutx. Ebda dnub milli jkun għamel ma nfakkarlu u hu jgħix minħabba fil-ġustizzja li jkun għamel. Forsi jien toġobni il-mewt tal-bniedem il-ħażin, oraklu ta' Sidi il-mulej, mhux aktar joġobni li jerġa' lura minn triqatu u jgħix? Iżda mbagħad forsi se jgħix il-bniedem ġust jekk jerġa' lura mill-ġustizzja tiegħu u jagħmel il-ħażen kollu li jagħmel il-bniedem il-ħażin. Ebda wieħed mill-emejjel tajba tiegħu ma nfakkarlu u minħabba l-għerq li jkun għamel u l-ħtija li fija jkun waqa' huwa imut. Intom tgħidu mhijiex sewwa l-imġiba tal-mulej. Issa isimgħu dar Iżrael. Forsi l-imġiba tiegħi mhijiex sewwa? Mhux l-imġiba tagħkom li mhijiex sewwa? Jekk wieħed ġust jitbiet mill-ġustizzja tiegħu u jagħmel il-ħażen u jmut minħabba dan, minħabba ħżunitu ikun miet. Imma jekk il-midneb jerġa' lura mid-dnub li jkun għamel u jagħmel il-ħaq u l-ġustizzja u isalva ruħu
għax ikun intebaħ u reġa' lura mid-dnubiet kollha li jkun għamel u jibqa' ħaj u ma jmutx. Il-kelma tal-mulej. Jekk tal-ħtijiet intati każ mulej, min jista' jżomm sħiħ? Jekk tal-ħtijiet intati każ mulej, min jista' jżomm sħiħ? Min art insejjaħlek mulej, isma' Sidi l-leħen tiegħi, ħajkunu widnejk miftuħa jiena u nitlob bil-ħniena. Jekk tal-ħtijiet intati każ mulej, min jista' jżomm sħiħ? Jekk taħtijiet intati każ mulej, Sidi, min jista' jżomm sħiħ, imma għandek hemm il-maħfra biex hekk inqimuk fil-biża' tiegħek. Jekk taħtijiet intati każ mulej, min jista' jżomm sħiħ? Jien lil mulej nistenna, ruħi f'kelmtu tittama, tistenna ruħi lil Sidi aktar milli l-assisa is-sebħ. Jekk taħtijiet intati każ mulej, min jista' jżomm sħiħ? Aktar milli l-assisa s-sebħ jistenna Iżrael il-mulej, għax għand il-mulej hemm it-tieba u l-fidwa għandu bil-kotra u li Gloria u tifħir lilek Kristu, Gloria u tifħir lilek Kristu. Bedu minnkom il-ħtijiet kollha li waqajtu fihom jgħid il-mulej u ġeddu qalbkom u ruħkom. Gloria u tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: ngħidilkom li jekk il-ħajja tajba tagħkom ma tkunx ħafna aħjar minn dik tal-kittieba u l-Fariżej, ma tidħlux fis-saltna tas-smewwiet. Smajtu x'intqal lin-nies ta' dari? La toqtolx. Mela jekk xi ħadd joqtol, ikun ħaqqu l-kundanna. Imma jien ngħidilkom li l-kundanna tisħu wkoll lil min jinkorla l-ħuħ. Jekk imbagħad xi ħadd lil ħuħ jgħidlu ġifa, ikun ħaqqu l-kundanna tas-Sinedriju, u jekk jgħidlu iblaħ, ikun ħaqqu n-nar tal-infern. Mela jekk tkun qiegħed tittalla l-offerta tiegħek fuq l-altar u hemm tiftakar li ħuk għandu xi ħaġa kontra tiegħek, ħalli l-offerta tiegħek hemmhekk quddiem l-altar u mur l-ewwel irranġa ma' ħuk u imbagħad ejja talla l-offerta tiegħek. Lil min ikun se jtellek il-qorti, ħudu bil-kelma tajba mill-aktar fejs waqt li tkun għadek miegħu fit-triq, li ma jmux jagħtik fidejn l-imħallef u l-imħallef fidejn l-assies u hekk issib ruħek fil-ħabs. Tassew ngħidlek, minn hemm ġew ma toħroġx qabel ma tkun ħallast l-aħħar 3 ħabbiet. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minn nubietna. Wieħed mill-aspetti l-aktar importanti fil-ħajja tagħna hija l-ħajja ta' flimkien, mhux hekk? Ħadd ma jista' jgħix waħdu, no man is an island jgħidu bl-Ingliż. Mhux hekk? Aħna rridu ngħixu flimkien. Minkejja dan kollu, kultant il-ħajja ta' flimkien kemm tkun diffiċli, kemm insibuha diffiċli. U donnu fi żmienna il-bniedem intela ftit iktar bih innifsu. U allura ir-relazzjoni tagħna flimkien saret iktar diffiċli. Ma nafx inhu tajtu x'illum il-kelma talla fuq hekk tkellemna ta' fuq kif inġibu ruħna flimkien. L-ewwel qari ta' Eżekjel qed ikellemna fuq il-ħtieġa tal-konverżjoni. Jekk il-bniedem il-ħażin jindem jiddispjaċih u jsir tajjeb il-mulej jaħfir l-ħtijietu. Imma jekk it-tajjeb
iħalli t-tajjeb li jkun għamil wisir ħażejn u xekk allura hemmhekk ikun tilef kollox u hekku u xekk. Kemm iridu noqogħdu attenti aħna n-nies li nipprattikaw il-fidi tagħna, li nippruvaw ngħixu tajjeb li ma nittieħdux mid-dinja ta' madwarna. Għax faċli nibdew ngħidu mhux kulħadd hekk jagħmel jew inkella jien naf inħallu t-tentazzjoni telibna. U mod speċjali fir-relazzjonijiet ta' bejnietna nispiċċaw ninġarru mill-kurrent. Kemm ikun importanti nfakru lilna nfusna li l-mulej fuq hekk għad jiġġudikana kont bil-ġuħu tmajtuni, kont bil-għaċċu sqejtuni. U allura ċ-challenge li nħobbu nirrispettaw u naħfru lil xulxejn jibqa' sejjer ħajjitna kollha ta'. Jibqa' sejjer ħajjitna kollha. U meta nsibuha diffiċli biex naħfru, meta nsibuha diffiċli biex inħobbu lil forsi lil min ma tantx għandna grazzja miegħu, minflok ma niffissaw hekk naraw f'moħħna il-wiċċ tal-persuna li tkun, għandna nitfgħu ħarsitna fuq Ġesu. Mulej lil persuna nsibuha diffiċli biex naħfrilha, imma jien irid naħfrilha minħabba fik. Jien irid naħfrilha għalejk. Għax jien irrid lilek taħfirli. U xekk eżisħuti. Meta il-ħarsa tagħna tkun fuq Ġesu nsibuha inqas diffiċli biex naħfru biex inħobbu. U fil-Vanġelu Ġesu tagħna ħafna ħanejtek għajnuniet importanti ħafna u kellimna ċaru tont u xekk. Jekk il-ħajja tagħkom tajba tagħkom ma tkunx ħafna ħjar minn tal-kittieba u tal-Fariżej, ma tidħlux fis-saltna tas-smewiet għalilna. Imbagħad isemmilna la toqtolx. Jagħmel ħażin ħafna min joqtol, mill-ikbar nubiet li jista' jagħmel. Però anke min jinkorla l ħuħ. Issa fuq din jridu nispjegaw xi ħaġa importanti ħafna. Ir-rabja fija nnifisha. Mela jekk xi ħadd weġġani u jien nħoss ir-rabja għalih, ir-rabja fija nnifisha mhijiex dnub ta'. Għax ir-rabja hija enerġija, hija emozzjoni. Ir-rabja ssir dnub x'tagħmel bija. U x'hekk, x'tagħmel bija. Mena jien quddiem ir-rabja nħoss ġo fija, nista' nirreaġixxi b'mod negattiv u x'hekk. U dak li kun nagħmillu l-ħsara. Però nista' niċċenilja b'mod tajjeb. U x'hekk. Ir-rabja dik l-enerġija li tatna n-natura biex quddiem sitwazzjoni diffiċli nirreaġixxu. Importanti dik u x'hekk biex nissalvagwardjaw lilna nfusna. Però mhux biżżejjed hekk. Imbagħad jeħtieġ narfu kif għandna nagħmlu u x'hekk. Kif għandna ma nwieġbux għal deni b'deni ta'. Kemm importanti x'ħafna drabi aħna l-insar hemmhekk insiru melħ li qatata. Jekk aħna quddiem il-ħażen li jsirilna nagħmlu kif jagħmlu n-nies tad-dinja, allura x'insar aħna? Eżis ħuti, x'insar aħna? Allura lill-mulej illum jridu nitolbu ħjeenna ħalli aħna nażlu it-triq l-għażel Ġesu. It-triq tal-maħfra, it-triq tal-ħniena, qatt li diffiċli ta'. Ara taħseb li l-mulej ma qalinniex li hija diffiċli u ma jifhemx li hija diffiċli, jifhem. Però aħna għandna nitolbu ħafna l-mulej jagħtina l-għajnuna tiegħu ta'. Jagħtina l-għajnuna tiegħu biex hekk quddiem iċ-challenge tal-maħfra, nitolbu l-grazzja li naħfru. Li taħfer jista' jkun għalik waħdek impossibbli. Imma l-Alla għal min jafda falla xejn impossibbli. Anke li jaħfer lil min weġġa u lil min naqsu. Allura meta jiena nsiba diffiċli biex naħfer ngħidlu mulej jenni. Jien qed insiba impossibbli, imma naf li għalejk xejn impossibbli anke li tagħtini l-grazzja li naħfer lil min weġġani. U għalhekk nitolbuh bil-qalb illum il-mulej f'dan ir-Randan imqaddes, nitolbuh għal min weġġana, nitolbuh għalina meta insibuha diffiċli biex naħfru, nitolbuh biex inħobbu bil-verità. Mhux kif tħobb id-dinja, li tħobb il-min jogħġbok, il-min jaqbillek, u il-min għandi grazzja miegħu, imma nħobbu kif ħabb Ġesu lil kulħadd, bl-ebda distinzjoni. Kieġobkom nqumu bil-wieqfa. Nitolbu lill-Alla missierna biex jaħlisna mill-ħażen moħbi ta' qalbna u jagħtina qalb ġdida u ruħ ġdida. Ngħidu għalhekk flimkien, oħloq fina qalb safja u Alla. Oħloq fina biex l-insara jgħixu l-grazzja tar-Randan,
bil-jers u bil-fidi u bl-indiema sinċira lejn is-sagrament tal-maħfra nitolbu oħloq fina qalb safja u Alla biex fid-dinja jitnissel spiritu ta' rikonċiljazzjoni bejn il-ġnus mibni fuq il-ġustizzja u r-rispett lejn il-persuna umana. Nitolbu oħloq fina qalb safja u Alla biex inti tagħti l-qawwa lil minu dajjef, il-faraġġ lil minu mnikket u t-tama lil minu fl-aħħar ta' ħajtu. Nitolbu oħloq fina qalb safja u Alla biex aħna li qegħdin nieħdu sehem fl-Ewkaristija niftakru li jeħtieġ naħfru lil ħutna qabel ma nersqu lejn l-artal tas-sagrifiċċju. Nitolbu oħloq fina qalb safja u Alla. Bħal dejjem niftakru f'ħutna ma' quddiem magħna permezz tat-televiżjoni u mezzi oħra ta' komunikazzjoni soċjali, niftakru mod speċjali fl-anzjani, fil-morda, fil-persuni bi bżonnijiet speċjali, f'dawk kollha li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli fil-missjoni nobli u diffiċli li l-mulej jafdalhom f'idejhom. Nitolbu għal dawk li jitolbuna biex nitolbu għalihom u għal dawk kollha li jeħtieġu t-talb tagħna, dawk il-persuni li għaddejjin minn xi mument ta' dlam fil-ħajja. Nitolbu wkoll għall-immigranti, xi wħud minnhom jingħaqdu magħna wkoll f'dil quddiesa u fi skiet ejjew b'fiduċja kbira f'Alla nofrulu it-talba personali tagħna. Mulej Alla tagħna, inti ma tridx il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix. Eħlisna mill-ħtijiet tagħna, ħares lejn ix-xejn tagħna waħfirna l-ħtijiet tagħna kollha bi Kristu Siedna. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla għal dejjem. Bil-mister f'dan l-ilma u imbejt ikollna sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek frott tad-diel jew xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla għal dejjem. Il-qana mulej Alla tagħna qum li nħiedmu quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej minn żuniti u d-dunub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Fil-ħnina tiegħek mulej ilqa' s-sagrifiċċju li sejrin nofrulek li bih fil-kobor ta' tjubitek oġbok taħfrinna ħtijietna u tatina s-salvazzjoni bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Narfew lubna l-fuq. Niżu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Għax inta kull sena lill-uliedek jogħġbok tagħtihom li jitnatfu f'ruħhom u jistennew bil-ferħ il-misteru tal-għid biex bħeġġa akbar jagħtu qima lilek kif inhu dmirhom, jgħixu aħjar is-sagramenti li bihom twieldu mill-ġdejt u hekk jitwasslu għal milja tal-grazzja ta' wliedek. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet.
Għaddejs ta' sewent mulej, int lajn ta' kull qdusija, għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħa il-ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra tad-dunubijiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek missier, il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajr, għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għall-erwieħ ta' ħutna Toni u Marija ta' Bone. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazza, Omm Alla u Omm tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-apposti u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu, ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox fl-imkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u ikda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li ser nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja
b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Dan hu l-ħaruf tal-Alla, dan hu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħenjejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. O Ġesu tal-akbar ħnina, jisma' talbi kun ħanin. Soba kbira b'qalbi milikitha għal dnubieti wisħefni. Henna li, ja henna li, o Ġesu, skur għad manżid, iżda nħobbok qalbi kollha, ħajti kollha jiena rrid. Twissietek kollha meħabba, baħar dija ta' kull ġid, taħt riġlejjar fis pal-kiku ma konċ tiegħi tissir. Henna li, ja henna li, o Ġesu, skur qatt ma nżid, iżda nħobbok qalbi kollha, ħajti kollha jiena rrid. Lilek għajn talena kollha, sita kollox jinwarrab. Biex jaħasra jissil fruħa, flok tjubitek jinġarrab. Henna li, henna li, o Ġesu, skur qatt ma nżid, iżda nħobbok qalbi kollha, ħajti kollha jiena rrid. Alla tiegħi jien sammartek, qalb wiskif rama salib. Waqt li inti ħajti sommi, qalbek bożżat ħabib. Henna li, henna li, o Ġesu, skur qatt ma nżid, iżda nħobbok qalbi kollha, ħajti kollha jiena rrid. Ejjew eżis ħuti, b'umiltà kbira nitfgħu ħarsitna fuq Ġesu msallab, il-ktieb il-kbejr li jgħallimna t-tagħlim l-iktar importanti tal-ħajja u bil-qalb insellmulu nadurawk, o Ġesu, u nberkuk.
Nadurawk, o Ġesu, wimberkuk. Nadurawk, o Ġesu, wimberkuk. Nitolbu. Tqarbilna mulej bis-sagrament imqaddes tiegħek, nitolbuk li bis-saħħa tiegħu nitnatfu mid-dnubiet l-moddija u niġġeddu ħalli jkollna sem mill-ġejt tal-misteru tas-salvazzjoni bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu u l-jum it-tajjeb lilkom il-koll. Madonna ta' pienu come tana l-Maltin, għafdalek ġejnaħna għaxin il-qana. Madonna ta' pienu u d-dimek herqana, ġejnaħna nitolbu biex tfittex tismana, biex tfittex tismana.